Iżdied madwar id-dinja kollha. F'dawn l-aħħar 50 sena l-ammont ta' nies obeżi triplaw. U għal dan hemm raġuni sempliċi ħafna. Bil-ħajja maġra li qed ngħixu, in-nies ftit saru jsibu ċans għall-eżerċizzju kif ukoll biex isajru ikel bnin. Apparti minn hekk saret ħafna iktar faċli wieħed isib jixtri ikel preparat lest. U ħafna drabi dawn l-alternattivi ma jkunux l-aħjar għal saħħitna. Il-piżżejjed u l-obeżità huma l-istess ħaġa, kollox idur ma dak li nsejħulu Body Mass Index jew BMI għal qasir. Iddividi t-tul mal-pis u skont il-grad tkun taf hekk intix underweight, pis normali, pis żejjed jew obes. F'Malta 2 minn kull 3 persuni għandhom pis żejjed, kif ukoll wieħed minn kull 3 għandu problema ta' obeżità. Li forsi tajjeb li wieħed jifhem u jdaħħal f'moħħu li l-problema ta' pis żejjed ma taffettwax bis-siddeera. Il-ħxuna żejda żied ir-riskju ta' attakk tal-qalb, puplesija, pressjoni għolja, diabete, kolesterol, problemi fl-għadam fil-ġogi, kif ukoll riskju akbar ta' ċertu tipi ta' kanċer. 4.7 miljun persuna fis-sena tmut madwar id-dinja b'mart relatat mal-pis żejjed. F'Malta jmutu madwar 400 persuna fis-sena, jiġifieri aktar minn persuna kuljum tmut b'mart relatat mal-ħxuna żejda. Irridu nammettu li l-Maltin fejn jidħol xogħol beżlin ħafna. Iżda fejn jidħol eżerċizzju sports, hawnhekk għażżenin. Mhix neġġeralizzajjat, iva ma bl-istess raġunament mhux anke mhux il-Maltin kollha biżlin għax-xogħol. Narġa' noħodha biex ma jħoħatta li ħoret. Irridu nammettu li fejn jidħol ix-xogħol, il-Maltin ġeneralment huma beżlin ħafna. Issa fejn jidħol sports u eżerċizzju, għalkemm mhux kulħadd imma l-maġġoranza huma ftit għażżenin. Tajjeb hekk, niġbidek. Apparti minn hekk, il-Maltin iħobbu żaqhom. Il-maġġoranza ħalli ma niġġeneralizzawx. Ħalli għalina biex anke sempliċement nażlu restorant irridu naraw kemm għandu platti kbar u anke kemmx parking fil-viċin. Għax inkella jkun dnub li timxi xi ġiex passi wara li kell mhux hekk. Skont rapport dwar l-obeżità li ppubblikat il-WHO din is-sena, juri l-75% tal-irġiel Maltin għandhom problema ta' pis żejjed. Dan jiġifieri 3 minn kull 4 irġiel. Hawnhekk Malta tinsab fl-ewwel post minn fost 52 pajjiż fir-Reġjun Ewropew. Fejn jidħlu n-nisa, ir-rata hija ta' 60%. Ġifieri 3 minn kull 5 nisa għandhom problema ta' pis żejjed. Hawnhekk pajjiżna jinsab fit-tieni post wara t-Turkija. L-istess rapport jikkonferma li t-tfal Maltin huma fost l-aktar li għandhom pis żejjed fir-Reġjun Ewropew. Hawnhekk għal darb'oħra l-problema fis-subien hija aktar milli fil-bliet. Għaliex dawk ta' bejn 11 u 15-il sena huma l-aktar li għandhom pis żejjed fl-Ewropa. 60% ta' tfal li għandhom pis żejjed jibqgħu bl-istess problema anke meta jikbru. Il-ħxuna żejda qed tiswa l-pajjiż madwar 56 miljun euro fis-sena. Imma hemm xi soluzzjoni? Hemm min jissuġġerixxi li rridu nibdew nintaxxaw ikelli jħaxxen. Oħrajn jgħidu li taxxa ma tkunx ta' detriment biżżejjed u rridu wkoll nibdew nissussidjaw ikel bnin biex forsi tagħmel xi differenza. U għalihom jirrikorru ħafna Maltin. Iżda kemm hu sikur li tivvjaġġa barra mill-pajjiż wisq aktar barra mill-Ewropa biex tagħmel interventi maġġuri bħal dan. X'jiġrek jinqalgħu komplikazzjonijiet mhux biss waqt l-intervent imma wara meta forsi l-pazjent ikun diġà ritorna pajjiżu. Huwa vera li operazzjoni bħal din hija l-easy way out biex tonqos mill-pejs? U għandha tkun l-aħħar alternattiva? L-ewwel net klassi kif qal Mark. U għandek in-numri u għandek l-istatistika. Imma mbagħad mill-informazzjoni li għandna irridu ngħaddu għall-azzjoni. Jiena x'se nagħmel biex jekk jiena wieħed minn dawk in-numri ninqala minn hemm u jekk jiena s'issa m'iniex wieħed minn dawk in-numri ma nkunx qiegħda hemmhekk. U hemm diversi. Nitkellmu hawnhekk fuq il-moħħ, mela kif ħanippreparaw anke kif ħanimmotivaw ruħna, jiġifieri l-ewwel qabel kollox. Għandek min Romina jimmotiva ruħu meta jara numri inkwetanti għajt jien ma rridx li jiġri li hekk. Is-senjur tas-servizz beda jsemmi pressjoni, diabete, mar tal-qalb, ċertu kanċer, jien ma rridx inkun waħda minn dawk jew wieħed minn dawk, meta huwa motivazzjoni mod. Għandek min jimmotiva ruħu li jgħid jiena rrid illi niderek, inħossni hekk u nagħmel hekk. Ngħidlek pereżempju llum qiegħda il-best size 14, irid ikun il-best size 10. Irid ikolli l-enerġija, irid ikolli n-nifs. Mela dak bdejna sempliċement minn moħħna. Illi aħna nimmotivaw ruħna skont kif niġu motivati. Nista tampari jien għandi 32, diffiċli tgħidilhom, hej, jekk mhux ħadoqgħod attent, la jkollok 60 jista' jiġrilek hekk għax ngħidu sa 60 jew 4. Tipprova Dak il-morelli, imma jekk tgħidlu pereżempju isma' tidħollok dik il-qmis ta' dik id-ditta, tidħollok dik il-libsa ta' dik is-sajż għal ċert aħjar. Mela kulħadd għandu l-motivazzjoni tiegħu. Hemm min jiġi jgħidli, kemm huwa materjali dan nies jien xiet nellaqx nilbes. Jien l-aqwa li ma jkollix mediċini, l-aqwa li ma wadri b'saħħti. Mela kulħadd huwa individwali, kulħadd irid isib il-motivazzjoni tiegħu. Number 1. Number 2. Semmewa ċara kristall fis-servizz illi l-operazzjonijiet li jsiru barra jew anke Malta stess isiru biex dak li jkun pereżempju bl-sleeve jiekol porzjonijiet anqas. Aħna
Anka jekk mhux ħanamlu l-operation, jalla li ħadd minna ma jiġi bżonn l-operation, dak li rridu nagħmlu. Għax l-ikbar problema li għandna u din ngħidu jiena Karlu inti Romina anka qabel ma kien jiġi Mark, hija l-esagerazzjoni fl-ikel. Jiena aħjar nieħu ftit Chinese pereżempju milli borma aġin, mhux għax il-Chinese huwa aktar sostanzjuż mill-aġin, imma fil-kwantità, fl-ammont ta' zokkor, għax il-karbohydrates tal-aġin ħajsir zokkor f'ġisimna, fl-ammont ta' kaloriji, dak ħajżid mal-abbundanza tax xaħam li probabbilment ikollna jew li jekk qatt m'għandniex ħansigdu miegħu. Mela semmejna l-moħħ, semmejna illi aħna rridu naraw li d-daqs li għandi tal-ikel li ħanikol huwa biex niekol mhux biex niffanga. Dik għat-tieni waħda. Issa, semmewa wkoll l-eżerċizzju. Mela aħna irridu nsibu dak l-eżerċizzju li nieħdu gost nagħmlu. Romina tieħu gost mur il-pool, jien nieħu gost nagħmel nofsija exercise u hemm min nisma' dwari u nisma' l-mużika. Mark jieħu gost jitla' xi muntanja jew imur Disneyland joqgħod jiġri wara tfal. Wara t-tifla. Mhux waħda għandek. Sorry, skuża. Waħda. Milli nafu Karli. Mela kulħadd irid isib iċ-ċaqliq li jieħu gost jagħmel. U di xi ħaġa li ma tantx insemmuha, però iċ-ċaqliq Karl mhuwiex x'nagħmel bħala eżerċizzju uffiċjali biss. Jekk jiena ħammur nixtri mill-grocer ta' wisfel minħallu qastess pereżempju u wara l-bastijiet ħanġorhom lura lejn id-dar. Diment li mhux se nkun mawweġ ganċ fuq naħa minnhom imma qed inżommhom bilanċjati. Dak huwa l-aqwa forma ta' eżerċizzju. Li jiena qed niċċaqlaq u qed inġor pis ieħor miegħi għax grazzi għal dak il-pis ġismi qed jagħmel iktar sforz biex iġorri x-xirjaħ pereżempju. Mela għalfejn għandna bżonn semmewa fil-video. Parkjaw wara l-bib tal-ħanut